Ballun fil kaxxa u gol! Jiksbu l-gol ta' dro permezz tal-plejer tagħhom eżattament gżira ikun Antonio Neto li poġġi l-ballun fix-xibka u jagħmel l-iskor wieħed wieħed f'din l-azzjoni ta' corner hawnhekk is-support min-naħa ta' gżira illi jiksbu l-gol ta' dro eżattament ma' 90 minuta permezz ta' Neto. Illi jagħmel l-iskor wieħed b'wieħed. Fil-fatt Simon bħala lop il-gżira ma kinux qed ikunu offensivi minn ħadd tal-lum. Kristo vrament jgħaw li tibbildja minn wara mill-goalkeeper. Korbola ma jkontrolla xtajja bil-ballun, pero jieħdu Neto lejn Riccardo Correa jarġa Neto. Kif forsi tistgħu tindunaw fl-isfond, Chris, tista' tgħid li ż-żewġ setti ta' parti. Però b'xi mod id-difiża tim tal-gżira tikklerja tajjeb, tikkontrolla tajjeb fid-difiża. U joħorġu bil-mod il-mod mill-qalba ta' divisa ta' tim ta' gżira sabiex jippruvaw itellaw. Ħamrun, ħamrun importanti li jmorru jisfruttaw il-linji għaliex ċentralment qegħdin hemm koperti iktar. Tim ta' Hamrun li mor fuq l-attak permezz ta' Saturday Nana Pere li għal darb'oħra. Id-difiża ta' Hamrun Spartans fejn kien Vergara li għala verament ballun diffiċli. Ġusti jarġa' jfalla huwa moment tajjeb li għandin ta' huwa Dos Anjos issa. Jagħti l-ballun qudiem lil Ġusti però jkun antiċipat tajjeb ferm minn Neto. Neto lil Sherry. Triganza, għet ikun però iżolat naħseb ġifri Masqueneto, għallu qoddim fil-direzzjoni ta' Saturday Nana Pere. Jipprova jekrossja, jipprova lejn mifsu Triganza. Pro divisa da gzira. Monster.
l-istess kirkop li però jikontrolla ħażin lejn seħu l-ballun neto, Conti. Gżira. X'ħaġa li żgur ħadmu fuqha matul din il-ġimgħa is-sinkronizmu li hemm li hemm bejna hawn il-pratikament il-ħames plejers li jixxiftjahom minn ħamsa li erba' minn erba' l-ħamsa. Xerri la plura lejn neto f'direzzjoni ta' Best player, jiprofu jaqbess iħor, pero għonek iġi waqqaf l-attakkant Amru Nis. Zira.